Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Ekonomija u l-Industrija iffirma ftehim ma' żewġ kumpaniji. Dan biex il-kumpaniji Attrans u White Brothers se jiġu rilokati f'parti oħra taż-żona industrijali ta' Ħalfar. Dan biex l-art li kienu qed jokkupaw tkun tista' tintuża għal proġett ta' trakka tal-karozzi. Il-Ministru Silvio Xkembri qal li l-impenn tal-Gvern huwa li din it-trakka titwettaq. Il-Ministru Xkembri spjega kif il-pass tal-lum huwa xhieda ċar tal-impenn tal-Gvern li x-xogħol qiegħed isir sabiex din il-wegħda ta' trakka titwettaq. Spjega kif saret ħidma biex jinstab sit alternattiv b'rilokazzjoni hija art mifruxa fuq medda ta' 27,000 metru kwadru li dawn jistgħu jintużaw wara li tlestgħu għatta toroq ġodda f'Ħalfar. Dan huwa gvern li jwettaq dak li wiegħed. Kif fil-fatt ħabbar Prim Ministru l-proġett ta' trakka bil-pjanti oriġinali, rajna li ħdimna sabiex naraw li dak il-proġett jitwettaq. Kien fadal l-aħħar impedament, ġifieri dak li jkollok żewġ kumpaniji li operaw minn din iż-żona sabiex jimxu mill-post fejn qegħdin joperaw bħalissa għal sit alternattiv. Hawnhekk il-Ministru Xkembri spjega kif dawn iż-żewġ kumpaniji se jkollhom lajnuna minn Indis Malta waqt il-proċess ta' rilokazzjoni minn appoġġ tekniku sa dak finanzjarju. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Federazzjoni tal-Motorsport, Jonathan Bruno, laqa dan il-pass li se jwitti it-triq għal bidu tax-xogħlijiet fuq it-trakka tal-karozzi. Pass importanti ħafna kien dallum, konna nistennew naqgħu ħażin, konna nafu li kemm mhux problemi imma ovvjament biex tmexxi kumpaniji minn hawnhekk u tirrelokahom kienet mhux xi ħaġa sempliċi imma fl-aħħar waslet ukoll issa nistgħu nibdew nispera kemm jista' jkun mara bil-proġett tagħna. Issa huwa l-veru fatt li l-proġett jista' jibda. Xi ħaġa nistennew snin twal qabel naħseb ma twelid jiena fil-fatt. Jiġifieri minn issa l-qudiem nistgħu nimxu qudiem biss.